L-uffiċjali tal-Pulizija issa qed jitħallsu f'qasir żmien tas-sara jew xogħol żejjed li jagħmlu, mod speċjali minħabba avvenimenti kbar li jirrikjedu l-ħidma ta' aktar uffiċjali. Fost l-oħrajn dawn il-ġranet żejda li ħadmu l-Pulizija matul din is-sena kienu minħabba l-elezzjoni ġenerali u żjara apostolika li għamel il-Papa Franġisku f'pajjiżna. Il-Gazzetta Kulħadd żvelat kif il-ħlas marbut ma' dawn ix-xogħlijiet ingħata mal-ewwel għal kuntrarju ta' dak li kien isir fil-passat. Qabel, il-prassi kienet li l-uffiċjali tal-korp kien ikollhom jistennew medja ta' 6 xhur sakemm jitħallsu. Saħansitra kien hemm żmien taħt amministrazzjoni nazzjonalista meta l-Pulizija kienu jkunu mġiela jaqtaw qalbhom li se jitħallsu b'dawn il-flejjes ilaħqu l-miljuni f'overtime akkumulat mill-istess uffiċjali. Din is-sena bl-avvenimenti li seħħew fl-aħħar xhur, uffiċjali tal-Pulizija iddaħlu f'extra duties mhux biss f'postijiet marbuta mal-elezzjoni jew ma' żjara tal-Papa imma anke fost l-oħrajn fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali waqt lob tal-futbol. F'każijiet hekk il-post li jkun talab is-servizz tal-uffiċjali ħallasom. Imma qabel il-Pulizija kienu jitħallsu biss wara li l-korp ikun daħħal il-flus minn terzi persuni li lilhom ikun ġie provdut is-servizz. Is-sigurtà f'avvenimenti tal-massa rrikjedew ukoll l-assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta li wkoll gawdew minn benefiċċju bħala ħlas addizzjonali minflok sara. Fil-passat dawn ma kinux ikunu intitolati għal xi ħlas addizzjonali lil mill-paga, iżda kien ftehim li ntlaħaq fl-aħħar snin li jagħmel dan possibbli. Il-ħlas dovut lil membri tal-Forzi Armati ta' Malta marbut mal-elezzjoni u żjara tal-Papa diġà tħallas. F'kumenti mal-Gazzetta tal-Ministru responsabbli mill-Internu u Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri stqar kif dan kollu juri l-impenn tal-Gvern li jtieb il-kondizzjonijiet tal-korpi dixxiplinati u għanna ta' wkoll li x-xogħol minn dawn il-persuni ikun sar b'tant dedikazzjoni u sagrifiċċju u qabel ma kienx jiġi mħallas fil-pront jew ma jitħallas qatt. Eżempju ta' dan huwa s-sara li kienet saret brabta mal-elezzjoni ġenerali tal-2008 li saret f'Marzu li damet 6 xhur biex tħallset lil min kienet dovuta. Dak iż-żmien kienu bosta uffiċjali li jesprimew ir-rabja u d-disprament tagħhom. Fl-istess sena kienet ukoll saret sara marbuta ma' strajk li kien sar fit-trasport pubbliku. F'dan iż-żmien is-sara ma' entitajiet terzi kienet titħallas wara snin. Mill-2013 fi żmien Gvern Laburista saħansitra bdew jitħallsu l-overtime bla ritrati għal dak li kien inħadem mill-Pulizija bejn l-ewwel ta' Settembru tal-1993 u l-aħħar ta' Diċembru tal-2009. Il-ħlasijiet ta' overtime f'dan il-perjodu kienu laħqu l-11 miljun euro b'mod kollettiv u tħallew jakkumulaw għal 16-il sena. Gvern Nazzjonalista qatt ma ħallas l-overtime bl-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kellu l-ardil li fl-2012 jiddikjara fil-Parlament li dan il-ħlas ma kienx se jsir. Is-sitwazzjoni llum hija l-oppost ta' dak li kien isir qabel għaliex barra ħlas fil-pront ta' dak li dovut lil ħaddiema qed tkompli l-ħidma biex ikomplu jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-ambjent li jaħdmu fih l-istess ħaddiema.